come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving. Paci m'akom eżis, jina Marija Tartu minn qalbi nilqakom għal dan il-programm Ejjew għandi. Ħabib, hekk forsi nafek u forsi qatt ma tqajt miegħek, imma impermettili hekk ngħidlek kif qed inħossni. Kemm inħossni f'qira biex inwassallek dan il-messaġġ jew aħjar dan l-invit ta' Ġesu lilek. Ejja għandi. Hekk jiena qiegħda biex inwassallek dan il-messaġġ qiegħda bil-qiegħda komda quddiem kamera. Imma rrealizza li dal-messaġġ propja ħareġ mill-qalb ta' Ġesu hekk miftuħa beraħ għalik meta hu kien minxur fuq is-salib. Hekk immaġinaħ jitlef ħajtu b'ferħ u b'tama li jsir ħajtek. Hekk ilqa dan l-invit, ilqa din l-istedina. Hekk tibżax Ħabib, tibżax tafda l-verità li mhijiex ħadd titħaq bik. Hekk dak li qed jagħmilek dan l-invit huwa l-istess imħabba u l-istess ħnina li ngħata kollu kemm hu għall-imħabba tiegħek. Hekk miegħi fl-istudio għandi l-Fader Hayden, paċi miegħek Fader. Paċi miegħek Marija, u nixtieq anke nsellmu telespettaturi kollha tagħna, mhu speċjali nixtieq nsellem lilkom li forsi qegħdin isseguna mill-isptarijiet, minn djar ta' anzjani, mill-faċilità korrettiva ta' kordina fl-juħud anke isegu jew minn xi istituzzjonijiet oħrajn, mhu speċjali dak kollha li din minn żmien ieħbes fil-ħajja tagħkom. Hija ta' grazzja, ta' unur u privileġġ li anka permezz dan il-programm nistgħu nkunu għal din nofsija f'kuntatt magħkom anka f'mumenti ibsa tal-ħajja tagħkom biex inwasslulkom il-Ġesu u t-tama u l-fejqan li jiġi biss minnu. Hekk il-Vanġelu se naqraw illum meħud mill-ktieb ta' San Luqa, kapitlu 4, versi 20 sa 30. Hekk il-ġimgħa l-oħra rajna l-Ġesu li daħal fis-sinagoga f'Nazzaret fejn kien trabba tawh il-ktieb tal-profeta Iżajja u qara dak li sejjaħ nieru l-mission statement tiegħu. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu. Din id-darba hekk San Luqa ħajdilna li mhux ħajdilna, ġara xi ħaġa stramba, ħankomplu naqraw din il-ġraja u ġrat xi ħaġa stramba. X'ġara? L-ewwel San Luqa jgħidilna li huma laqgħu il-kelma tiegħu u staġbu għal kliem mimlieħ l-ewwel li kien ħireġ minn fommu. U mbagħad iktar il qudiem se jgħidilna li fis-sinagoga x'kien semgħu dan kulħadd imtela bil-korla qamu ħarġuh il-barra mill-belt irridu jixħtuh mill-irduma l-isfel. Hekk ejjew naqraw flimkien u naraw għal xiex din ir-reazzjoni hekk ċumbum u x'sar minn Ġesu u x'irid jgħid lili u lilek illum. Imbagħad reġala l-ktieb taħlura lill-qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu msamra fuqu u beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll għaw kliemu staġbu għal kliem mimlieħ l-ewwa li kien ħireġ minn fommu u bdew jgħidu ta' mhuwiex bin Giuseppi. Iżdu qalilhom, żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju, Tabib, fejn jaqlilek innifsek? Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom, ta' sew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħu ħtajje f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa, hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija meta is-sema baqgħet 3 snin u 6 xhur magħluq u waqgħet ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom għand baqgħet Elija, imma għand waħda armla minn Serefta ta' Sidon
U kien hemm bosta lebruzi f'Iżrael fiż-żmien il-profeta Eliżew. Imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq li f'Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela bil-korla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt. Ħaduh fuq xifer tardum tal-għolja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom u riedu jixħtuh minn hemm fuq għall-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Fader, jekk il-Vanġelu jgħidilna reġala l-ktieb, x'iktieb hu? Mela, dan huwa l-ktieb li fuq il-kelma fi żmien Ġesu ma kienx kelma miktuba kif għandna miktuba aħna speċi tagħna l-kitbiet kollha, imma kull ktieb kienu fuq scrolls, fuq parċmini illi kienu jinżammu fis-sinagoga u allura kienu jingħataw lil min kien qiegħed jaqra u jerġa' jgħaddihom lura. Issa f'din il-kelma x'kien hemm miktub? Għaliex in-nies jgħidilna li stanġbu l-Vanġelu jgħidilna li l-kelma tiegħu kienet ħelwa, eċetera. Fiha il-kelma kien hemm dak li qrajna anke fil-Vanġelu tal-aħħar programm li għamilna. Kien hemm dak li aħna seħniilu l-mission statement ta' Ġesu. Meta Ġesu jgħid li l-Ispirtu tal-Mulej jikkonsagrah dilku, l-anointing tal-Ispirtu fuqu, u bagħtu biex iwassal il-bxara tajba l-fqajrin, il-ħelsin, il-mjasrin, il-dawn mill-ġdid lil-omja u jħabbar is-sena tal-grazzja tal-Mulej. Mela, Ġesu bażikament f'din il-kidba li issa jrodda lura lill-komunità, Ġesu, mela l-komunità tat il-kelma lil Ġesu, Ġesu jaqra u Ġesu jagħti dil-kelma lura l-komunità issa. Din il-kelma kienet qed titkellem dwar Ġesu innifsu. Għaliex? Iżajja kien ħabbar tant snin qabel li kellu jiġi l-Messija u jagħtina erba profezzije partikolari dwar il-qaddej tal-Mulej dak li kien ikun il-Messija. U din hija waħda minn tal-aħħar fejn hemmhekk għandna propju li dan il-qaddej ta' Alla għandu jkun midluk mill-Ispirtu Santu u jwetta din il-missjoni partikolari. Issa interessanti li din il-missjoni partikolari illi qiegħda profetizzata fi Iżajja illi sseħħ Ġesu. Mhijiex biss li xandar il-kelma, imma li xandar il-kelma. Is-sena tal-grazzja, allura il-maħfra, imma anke li jagħti d-dawl minn ġdid il-lomja, ċe il-fejqan illi Ġesu ġie jagħmel. Is-sinjali tal-Messija kellhom ikunu il-kelma li xandar, il-maħfra illi jagħti, imma anke il-fejqan illi huwa iġib. U il-ħelsien mill-imjasrin, allura il-liberazzjoni. Hawnhekk naraw dawn l-erba' affarijiet li fil-fatt Ġesu ġie jagħmel fil-missjoni tiegħu. Ġesu ġie jipritka biex għandar il-kelma. Jagħti d-dawl lill-omja, Ġesu ġie ifejjaq. Il-ħelsien il-imjasrin, Ġesu jeħles, jillibera mix-xitan l-eżorċiżmu. Biex għandar is-sena tal-grazzja, il-maħfra. Mela l-missjoni ta' Ġesu hija li jipritka, li jfejjaq, li jeżorċizza, jeħles u li jaħfer. Issa dawn eżisti fil-mixja tagħna xi drabi aħna naqbdu waħda minnhom u nagħmlu enfasi iktar minn l-oħrajn. Xi drabi isna il-Ġesu nenfasizzaw l-importanti Ġesu li jgħallem. Imma ninsew il-Ġesu ma ġiex jgħallem biss, Ġesu ġie fejjaq, Ġesu ġie jeħles, Ġesu ġie jaħfer. Aħna noqogħdu attenti li anke aħna bħala nsara pereżempju bħala knisja, imma anke bħala approach nisrani anke vis-à-vis id-dinja vis-à-vis l-evangelizzazzjoni, l-evangelizzazzjoni li tkompli l-missjoni ta' Ġesu, jew aħjar Ġesu li jkompli l-missjoni tiegħu fil-Knisja, mhijiex marbuta biss ma' xandir tal-kelma. Li aħna inxandru l-kelma, li l-importanti in-nies ikunu jafu l-kelma tal-Alla. Dik ċertament hija l-ewwel waħda il-Ġesu ġie jagħmel. Però dik hija one fort ta' dak li jagħmel Ġesu. Ġesu fejjaq, Ġesu ħeles u Ġesu ħafer. Jekk aħna nalmu biss mingħajr ma nfejqu, mingħajr ma neħilsu, mingħajr ma naħfru, m'aħniex nippreżentaw il-Ġesu b'mod sħiħ fil-Knisja u fid-dinja tal-lum. U hawnhekk iżisti hija sabiħa li aħna fil-Knisja hija rintaqgħu ma' Ġesu sħiħ, ma' Ġesu li għallimna l-kelma tiegħu, imma anke ma' Ġesu li jfejjaqna. Il-Knisja hija l-post fejn int mhux tmur biss biex tisma' il-kelma tal-Alla. Il-Knisja l-post ukoll fejn inti tmur biex tfiq li tħalli l-Ġesu jfejjek.
ifejjaqna kif irritu fuq liema livellu, imma ifejjaqna fil-ġisem, ifejjaqna fil-ruħ tagħna, ifejjaqna fil-emozzjonijiet tagħna, ifejjaqna fil-weġġ' tagħna, ifejjaqna mid-dnub u mill-eruq ta' dnub li hemm ġewwa fina, ċe il-mulej huwa ħaj illum li mhux biss isemma kelmtu imma jfejjaq. Ġesu janka li jeħles u jillibera. Ġesu li għadu jeħlisna għażis tiegħi mill-ħakma tax-xitan fil-ħajja tagħna. Ġesu li jeħlisna mir-rabtiet ma' dnub, mir-rabtiet ma' l-ħażen, mir-rabtiet ma' l-passat, mill-kilba għall-flus, għall-poter, għas-sess. Ġesu jrid deżordnat ovvjament, Ġesu jrid jilliberana eżis tiegħi. Jitna l-ħelsin kemm ħodt minnha ħosuna imjasrin. Imma l-laqtana ma' Ġesu titwassalna wkoll eżis tiegħi għall-libertà li l-meriti għatina. U l-maħfra, s-sena tal-grazzja. Aħna din fil-ġublew tal-ħnien għall-Papa, bħalissa qed jenfasizza ħafna l-Papa Franġisku, di realtà tal-maħfra tal-Alla Ġesu wkoll jaħfer. Dest qed nenfasizza li daw l-erba' aspetti ta' Ġesu. Iridu nsibu mod kif aħna nagħmluhom f'daqqa llum il-ġurnata. Għaliex jekk aħna nkunu sempliċement knisja li tgħallem, imma mhux knisja li tfejjaq. Mhux knisja li taħfer u knisja li tillibera, it-tagħlim jista' sempliċement għal ċerti persuni ħossuhom ġust iġġudikati, kundannati, għax il-kelma tagħha tiġġudikana tikkundannana wkoll eżis tiegħi. Il-kelma tagħha turina affarijiet li mhumiex tajbin, turina affarijiet li huma ħżina, affarijiet li mhumiex fosthom. Però il-kelma tagħha ma taqafx hemm, Ġesu ma jafx hemm. Ġesu ma dak li jurina li mhumiex fostu, Ġesu jrid jitina għall-qawwa biex jeħlisna. Ġesu jrid ifejjaqna minn dak li aħna mill-bawxati, mit-taħwiti li aħna neħtlu fihom. Ġesu jrid jitina anke l-maħfra. Allura importanti li aħna nsibu momenti, spazi fil-Knisja, però anke fiċ-ċelebrazzjonijiet tagħna, manka fil-mixja spiritwali tagħna, fejn aħna nkunu nistgħu il-dan Ġesu nesperjenzaw fil-milja tiegħu f'dawn l-erba dimensjonijiet. Nixtieqkom ħafna illi ma tinsuhomx. Ġesu jallem, Ġesu ifejjaq, Ġesu jeħles, Ġesu jaħfer. Jekk aħna daw l-erba' eżis tiegħi nimmissjaw xi waħda minnhom, ma noħdux il-Ġesu b'mod sieħ. L-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu biex Ġesu jwejqta' din il-missjoni sieħa. Il-Knisja llum Ġesu jkompli fiha din l-istess missjoni. Il-Knisja llum mela għandha l-missjoni li tgħallem, il-Knisja ma tistax ma tgħallimx eżis tiegħi. Anke jekk xi drabi tqabbiżilna bit-tagħlim tagħha, jew għax ma nifmuħx, jew għax roqotna fil-laħam il-ħaj, jew nħossu għal donna l-Knisja trid timblokka xi ħaġa xi fil-mixja tagħna tas-soċjetà, Knisja ma timblokka xejn, Knisja trid tippromovi biss dak li hu tajjeb u dak li ħażin tgħid li hu ħażin. Però l-Knisja mhix hekk biss, l-Knisja mhux tgħallem biss. U jkun gwaj jekk nirriduċu l-Knisja bħala dik li tgħallem biss, għaliex il-bniedem mhux tagħlim biss għandu bżonn, għandu bżonn li jfieq. Mela l-Knisja trid tkun strumenta fejqan, u l-Knisja hija strumenta fejqan. Għandna fis-sagramenti il-grazzja tal-Alla li tfejjaq, għandna l-atti ta' karità li l-Knisja tagħmel fis-servizzi tagħha li huma wkoll mezz ta' fejqan fis-soċjetà tagħna. Il-Knisja trid teħles għandna l-eżorċiżmu pereżempju li huwa talba ta' ħelsin partikolari, imma mhux biss. It-talbi oħor ta' liberazzjoni aħna nitolbuh fil-quddiesa wara l-missierna. L-eluq tal-missierna, eħlisna minn kull deni. Immanka li l-Knisja taħdem favur il-ġustizzja biex teħles il-bniedem minn l-affarijiet inġusti anka fis-soċjetà tagħna u fuq kollox, ġifri anke jekk ikun hemm il-ġustizzja dejjem fil-Knisja, il-Knisja trid tiġġieled l-inġustizzja biex tillibera l-bniedem mill-inġustizzji għalhekk il-Knisja għandha t-tagħlim soċjali tagħha. Biex jeħe fejn dam l-inġustizja soċjali, il-Knisja trid titkellem u taħdem għal ħelsien mill-inġustizja soċjali. U l-maħfra. Il-Knisja hija wkoll komunità ta' maħfra. Għandna l-maħfra fis-sagrament ta' qrar, imma għandna l-maħfra li mhijiex biss sagramenti. Il-maħfra rdonatu fil-komunitajiet tagħna, il-maħfra flinatu persuni li żbaljaw ikomplu bil-mixja tal-ħajja tagħhom li jingħataw iċ-ċans fil-ħajja illi mhux għax int tagħmel żball allura inti kkundannat, imma għandek opportunitajiet. Ċe l-Knisja trid tkun dik li tintegra għax il-maħfra mhix l-aħfer li konżommok il-bogħod minni, imma li nintegra klura fil-komunità. Din hija l-Knisja li trid tirrifletti eżattament dak li hu Ġesu eżisti. Mela ejjew mill-qalb hekk mar dan li kien hemm miktub din il-kelma. Dan u dan li aħna rridu nkunu llum il-ġurnata. Fa' Derek, innutajna speċi reazzjoni tan-nies kif tbidlet minn waħda ta' staġiba għal korla. Għaliex? Staġbet meta qed tisma' din il-kelma propju li Ġesu qiegħed jaqra.
imma tbidlet, meta realizzat li dak li hemm propju f'dil profezija huwa dwar dan Ġesù ta' Nazzaret li huma jafuh minn meta kien żgħir. Dak li ħawadhom, dak li skandalizzhom, għax il-kelma skandlu hija ġibla li tintaqal magħha fit-triq u twixklek. Li skandalizzhom milli dan il-Messija, dan li ġej jaħfer, jeħles, ifejjaq, jillibera, jallem, huwa dan it-tifel żgħir li treba' marna hawnhekk f'Nazzaret rempuċu li aħna nafuh u dan mhux bin il-Mistru Daxxa. Dak li skandalizzhom kien din in-naturalezza, is-sempliċità kbira ta' Ġesù li għex għal 30 sena f'Nazzaret fil-ħajja normali. Ma ninsowx mali li dan il-Vanġelu Ġesù qed jaqrah, mhux hemmx il-Vanġelu qed jaqrah, din iż-rajja seħħet imma Ġesù jaqrah is-silta tal-Profet Eżejja fis-Sinagoga ta' Nazzaret. Mhux x'imkien ieħor, ċe il-post fejn huwa trabba, il-post fejn jafuh, il-post fejn dawn. Mhux probabbli jekk Ġesù ejja ngħidu kellu 30 sena meta qed jaqra din is-silta bej wieħed u ieħor, jiġifieri seta' kien hemm il-ħbieb tiegħu meta kien żgħir kien jitlob magħhom. Tajjeb, ġifieri mhux probabbli kien hemm uħut li anke il-Madonna kienet tafhom li trabbew flimkien hemmhekk ommijiet oħrajn, da dwar it-tifel tiegħek possibbli dil kelma li b'Eżejjaq dan u dan Ġesù u ma tafux min hu hemmhekk f'dak il-ħanut dan hu il-Messija. Dak li fixkilhom mhux il-kliem għax il-poplu kien qed jistenna l-Messija, li fixkilhom il-persuna ta' Ġesù illi dan kollu ħajseħħ b'xi ħadd li qed jgħix ħajja normali. Għaliex meta alla sar bniedem fil-persuna ta' Ġesù, sar persuna normalissima eżisti jgħi. U din hija kelma tant sabiħa li forsi anke llum tista' tibqa' tħawadna. Aħna eżisti jgħi jistgħu wkoll jiġrilna bħal dawn in-nies illi l-persuna ta' Ġesù li għandna tħawadna għaliex il-Ġesù narawh das sempliċi. Meta aħna rridu nixu f'dinja ta' ħafna komplikazzjonijiet, ta' ħafna daqta trombi, ma' alla jinqeda b'dak li hu sempliċi. Ħudu l-Ġesù fl-Ewkaristija, sistiji, fis-sempliċità tal-ħobs u l-inbit. Kemm nies faċilment joħduh for granted, kemm nies warbu lil Ġesù fl-Ewkaristija. Xi darba kienu jifirħu marru l-Quddies illum warbuha, ġrelhom eżatt bħal din realtà li fil-istaġbu fil-li warbuh il-mulej, għas-sempliċità tiegħu. Kemm xi drabi Alla jista' jiskandalizzana għax naħsbu li Alla missu għamel hekk fil-ħajja tiegħi u allura Alla m'għamilix u li jista' kollox, mela jiena daqgħa ta' suq il-barra, nista' ngħix mingħajr jew nibqax nemmen. Ara, l-persuna tal-mulej kemm faċilment fixkilna. Imma jiżisti jgħid aħna għandna bżonn umiltà u din il-problema s-supervja tagħna. Is-supervja tagħna ta' kumpanjana mitwelit sal-mewt. Padre Pio kien jgħidha b'xajta ma naħseb verità, kien jgħid is-supervja tmut wara tmut tliet ijiem warajna. Tliet ijiem warajna. Għandna bżonn funeral ieħor wara jgħid f'nuna, s-supervja tagħna. Għax qed hemmhekk no aħna sa nsittra nidgħu niġġudikaw lil Alla. Nħossu li Alla lilna jiskandalizzana għax ma jagħmilx dak li aħna naħsbu li Alla għandu jagħmel hija l-persuna tiegħu il-mod kif hu jaħdem lil inaġili tfixkinna. U jesisti jgħi, aħna jista jġrinna ħe, li jinti per esempio persuna ta' fidi, persuna li tmur għaqda, tmur komunità, taqra l-Bibja, temmen, tisma' l-Quddies, tfaħħar l-Alla, imma mbagħad għaddejt minn ċirkustanza li derlek li l-mulej ma' mhix ġust miegħek. U fil-li kont tiċċassa qudiem Alla u tikol il-kelma ta' Alla u tikol l-arba tal-Knisja u m'hemmx prayer meeting li ma tfallix u healing service li ma tiġix, u f'daqgħa waħda issa ma tintafx abandonship. L-istess bħal dawn in-nies. Fil-li daqsek qrib Ġesù, fil-li f'daqgħa waħda, pum, dort kontra tiegħu. Ħbieb, jekk hemm xi ħadd minnkom li għadda minn din iċ-ċirkustanza, jiena nixtieq nagħmlukom kuraġġ kbir. Jiena nifhem li fl-umanità tagħna faċilment aħna jista' jiġrilna din ir-realtà. Li fil-li qegħdin qrib Ġesù, fil-li nduru kompletament kontra tiegħu. Però jekk konsenjiet il-kelma kombinazzjoni, imma ma nemminx li hija kombinazzjoni. Jekk il-mulej qed jippermetti li inti qed tissegwi dal-programm issa f'dan il-mument, f'dan il-ħin, f'din ċirkustanza tal-ħajja tiegħek. U forsi xi darba kont temmen, u issa b'kurzità jew ma nafx x'qed tara, il-mulej qed jagħtik ċans qalbi. Il-mulej tissejjaħlek. Jekk inti ppuntajt subajk lejn Alla, Alla mhux jipponta subajk lejk. Alla tiftaħlek il-qalb tal-kustat minn fuda tiegħu u qed jipponta subajk mhux lejk imma lejh. Qed jgħidlek idħol fil-kustat minn fuq tiegħi. Idħol fil-pjagi tiegħi. Ejja fir-riġlejn is-salib tiegħi.
u għati ħajtek hemmhekk mill-ġdid lili. Ġesu mhux qiegħdek quddiemek, Ġesu qiegħdek quddiemek. Ftakruha dil-ġest. Ġesu mhux qiegħdek jiġġudikak jikkundannak għall-infern. Ġesu qiegħdek bil-pjagi tiegħu f'idejh, bil-ħnina tiegħu ħirġa' minnu. Ħalli inti tista' salva anka issa mill-ġdid u terġa' timxi warajh. Ċertament il-mulej tagħna bħalissa kollu ħniena, però wara ħniena tiġi l-ġustizzja tiegħu wkoll mal-mew tagħna u mat-tinimiġġja tiegħu u din ma nistgħux ma ngħidux. Però issa huwa żmien tal-ħniena, issa huwa żmien tal-grazzja, issa huwa żmien li aħna nerġu' niftħu qalbna u nilqgħu l-Ġesu. Tista' terġa' temmen, tista' terġa' taf dal-Alla fil-ħajja tiegħek. Forsi siwa diffiċli timxi waħdek, aħna lek qegħdin hawnhekk. Il-programm ismu ejjew għandi, kif Marija dejjem tgħidilkom hija l-istedina ta' Ġesu. Però hija wkoll l-istedina tagħna Marija. Aħna wkoll qegħdin ngħidulkom ejjew għandna, mhux għax aħna xi ħaġa speċjali, ċertament li eżisti. Imma għaliex nixtiequ li flimkien nagħmlu din il-mixja lejn il-mulej, flimkien miegħu fil-ħajja tagħna. Il-Knisja wkoll tgħidilkom ejjew għandi, il-Knisja mhux qed hemmhekk biex tkeċċi n-nies il-barra. Il-Knisja qed hemmhekk biex il-bibien tagħha miftuħin biex in-nies jeħtlu. Dan huwa l-bib tal-ħniena li Papa Franġisku rid li jinfetaħ f'kull dioċesi. Ftaħna tlieta aħna u Malta u tlieta għawdex. Huwa sinjal ta' Knisja bib miftuħ, dak il-bib li nektar inqablu mal-kustat ta' Ġesu. Il-pjaga tal-kustat ta' Ġesu hija differenti mill-pjagi l-oħrajn fuq il-ġisem ta' Kristu. Għax il-pjagi l-oħrajn ta' jdejħu saqajħ, il-Ġesu għamlu għamlu meta kien ħaj. Imma l-pjaga tal-kustat għamlu ilu meta kien mejjet. U f'takru ħaġa, ġerħa fuq ġisem ħaj hemm ċans li tagħlaq. Imma ġerħa fuq ġisem mejjet ma tagħlaq qatt, m'hemmx ċans, għax il-ġisem huwa mejjet. U allura l-pjaga tal-kustat fuq il-ġisem mejjet ta' Ġesu, isu Ġesu li tjurina, isma, dini għal-aħħar sinjal li qed nagħtikom kif qalbi qatt ma tista' tingħalaq. Laqas tistek trid ma tingħalaq, għax il-ġerħa fuq ġisem mejjet anke jekk trid ma tfiqx. Din hija l-qawwa tal-imħabba u l-forza ta' Ġesu eżisti. Li donnu qed jgħidilna bil-pjaga tiegħu fil-kustat, lanqas jekk irrid ma nistax ma jkollix qalbi miftuħ għalikom. U l-Knisja jekk titkun b'din il-pjaga tal-kustat ta' Ġesu ġewwa fiha, lanqas jekk trid ma tistax ma telqekx ġewwa fiha. Hekk irridu nkunu lkoll kemm aħna eżisti. Aħna li ċħadna l-Ġesu, iċ-ċaħda tiegħu Ġesu jibdilha fi ħniena. Din hija fil-qalb eżisti hekk ta' spiritualità li anke l-fraternità tal-Apostli u d-Disċipli Franġiskani li aħna parti minnha hija tant għall-qalbna, iċ-ċaħda ta' Ġesu mibdura fi ħniena, fejn is-sinjal tagħha huwa proprju il-kustat minn fuq ta' Ġesu. Kull darba li Ġesu ġie miċħud, iċ-ċaħda tiegħu trasforma fi ħniena. Hekk għamlu dawn in-nies illi fil-li riduh u fil-li ma riduhx. Għandek iċ-ċans. Anke jekk ċħadt il-mulej, anke jekk xi darba kont tiġri warajh, anke jekk xi darba kont tmur laqgħa ta' talb, anke jekk xi darba kont tmur l-Knisja u issa m'għadekx. Għandek iċ-ċans li tiġi lura iċ-ċaħda li jien tagħmel ta' Kristu Ġesu qed jibdilha fi ħniena. Kuraġġ, taqtax qalbek. Fader, Ġesu ġie miċħud f'Nazzaret f'pajjiżu stess, x'nieħdu minn dan? Jina l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi Marija meta hekk din iċ-ċaħda ta' Ġesu f'Nazzaret, nara daqsxejn fuq livell geografiku, soċjali. Ġesu twilet ġewwa Betlem u trabba ġewwa Nazzaret. Il-Knisja twildet fl-art fil-Palestina, però kibret imbagħad fl-Ewropa. U l-Ġesu fejn ċaħduh, fejn trabba Nazzaret. U llum l-Ewropa fejn il-Knisja trabbiet, fejn il-Vanġelu trabba, fejn Ġesu qed iġi miċħud. Hekk kienha inħoss ħafnek fuq dan il-livell, aħna fl-Ewropa sfortunatament qegħdin ngħixu realtà fejn qegħdin niċħdu iktar mi għaddi żmien iktar qed tiżdied il-Kristu qegħdin niċħdu mhux il-Knisja fis-sens isna qed niċħdu Knisja bħala istituzzjoni ta' mhux fuq dak il-livell li qed ngħid, hemm din niċħdu il-Ġesu il-verità tiegħu u meta niċħdu l-Ġesu niċħdu l-Knisja u meta niċħdu l-Knisja niċħdu l-Ġesu għax Ġesu l-Knisja huma ħaġa waħda. U dinna nixtieq nirrifletti daqsxejn ftit dwarek, jiġifieri Ġesu fejn trabba ġie miċħud. Fl-Ewropa li għandha ruq Kristjani, però issa qed tiċħad l ruq Kristjani tagħha. Saħansitra wħud li jitkellmu from a post Christian Europe, jiġifieri Ewropa post-Kristjana. Jiġifieri l-Kristjaniżmu xi ħaġa tal-passat.
Uħu taħarsu li din il-realtà fl-Europa bħala zvilupp saħan sitra. Il-issa, issa l-Europa tittillibera li l-anfisa mil-ħakma tal-Kristjanizmu. Issa dan huwa proċess eżisti twil, hemm fatturi differenti illi m'għandix il-ħin qed nidħol fihom u ma nisqar magħkom, ma naħsibx li jiena kompetenti illi nidħol f'dan il-qasam soċjoloġiku mhijiex l-erja tiegħi. U m'iniex preżuntuż bl-ebda mod ma nippretendi li qed nagħmel analiżi soċjoloġika tal-Ewropa. Però minn aspett spiritwali ngħidu għad dan eżisti. Min jaħseb illi għandna bżonn nilliberaw l-Ewropa minn Kristu, mill-Knisja, mill-fidi, għadna ma fimniex eżattament minnu Ġesu. Issa dan jista' jkun dovut anke ċerta żballi rridu nammettu b'ħafna umiltà wkoll. Ċerta żballi se titagħmlet il-Knisja matul iż-żmien fl-Ewropa. Ċerta żballi meta kien hemm wisq intriċċi politiċi u reliġjużi. Meta ma semmejniex distinzjoni ċara b'kollaborazzjoni reċiproka bejn il-Knisja u l-Istat. Allura forsi ħus li għandhom ħossu illi għandna nilliberaw l-istati, s-soċjetajiet mill-influwenza ta' Knisja. Ġifieri hemm ħafna fatturi involuti, però dak li nixtieq ngħid jiena ħaġa waħda eżisti. Huma x'inhu mill-proċessi kulturali, soċjoloġiċi aħna li għaddej minnhom. Jinteressani mill bniedem u kull bniedem fl-Ewropa li għandu bżonn il-Ġesu. L-ebda bniedem Ewropew eżisti ma jista' jsib il-alla mingħajr Ġesu Kristu fil-verità. Mhux qed ngħid m'issa konna nistajbin, jista' jkollna ħafna nistajbin li ma jemnux. Li jagħmlek nisrani mhux li tkun raġel sewwa, li jagħmlek nisrani wara tilqa' lill-ben tal-Alla l-Ġesu Kristu bħala s-sit u s-salvatur tal-ħajja tiegħek li jagħti sens veru u l-milja aħħar hija tal-ħajja tagħna. Fl-aħħar minn l-aħħar l-Ewropa mingħajr Kristu hija aħjar fil-verità. Mhux f'termini ekonomiċi ta' qed ngħid, għallavorja anke fuq dak il-livell għandna problemi, però fil-verità kemm għandna sitwazzjonijiet ta' nies iktar imdejqin, żwieġijiet iktar jitkissru, livelli għolja iktar ta' droga, livelli iktar għolja ta' suwiċidi u l-lista tkompli. Nies li jħossuhom waħedhom abbandunati eżisti għax il-bniedem mingħajr Ġesu se jitkisser. Aħna warrabna l-Kristu. Però kif qed inwarbu l-Kristu fl-Ewropa żgħira tagħna, qed inwarbu lill-istess bniedem, qed inkissru l-istess umanità tagħna. Xi drabi aħna nifirħu bl-avvanzi finanzjari, bl-avvanzi tekniċi, ċertament dawn huma avvanzi li huma tajbin, però dan mhuwiex l-uniku kriterju biex naraw jekk soċjetà tagħna hemm xi qudiem għall-aħjar. Hemm aspett iżisti fil-ħajja ta' kull bniedem u fil-ħajja soċjali tagħna illi mingħajr Ġesu ma nistawx inkunu dak li aħna verament aħna. Ġesu qalilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġesu qalilna jiena u t-triq, jiena u l-verità, jiena huwa l-ħajja. Jiena m'iniex għad biex nimponi l-Ġesu fuqkom. Il-Ġesu aħna nġu attratti lejh miż-żbuħija tiegħu, mill-imħabba tiegħu, mill-maħfra tiegħu, mill-fejqan tiegħu, mill-ħelsien tiegħu, mit-tagħlim tiegħu. Jalla eżisti aħna l-insara fl-Ewropa tal-lum. Mhux noqogħdu nikkundannaw l-Ewropa, le. Tant inkunu niżbieħ li nattiraw in-nies Ewropej lejn Ġesu. Toħolmu li din tista' tibda minn Malta u tinferex fl-Ewropa kollha, jien noħloma. U kemm nixtieqkom li nkunu flimkien fuq din il-missjoni. Li nattiraw biżbuħija ta' Ġesu ġewwa fina, Ġesu li jaħfer, li jħen, li jfejjaq. Li għati tama lill-Ewropa ta' żminijiet tal-lum. Bl-għajnuna tal-Ispirtu, fader, jien noħlom għaw koll. Noħolmuwa, mil-Malta l-Ewropa. U nes għal-ġesu. Grazzi mil-qalb, fader, tal-kelma, avvizi għal. Nistidinkom eżisti sabiex inħallu ġesu jġbidna leħ, nar il-ġima, fil-ħamsa, il-ġima ħamsa ta' frar, fil-seba u nofsa fil-axija, il-laqta tal-Pejowandi fil-Knisja ta' Marija Bambina u Ġesu Redentur ġewwa l-Isla. Hija Knisja, waħda mill-Knejjes Ġubilari tas-sena ta' ħnina, qabel il-laqa fis-seba se jkollna l-Quddisa, fis-seba u nofs tibda l-laqa li ħadkun partikolari, inħeġġitkom biex il-kol tiġu għalija torganizzaw trasport, fl-aħħar tal-laqa se jkollna anke talpa l-fejqan u ddim ix-xbija żgħira ta' Ġesu Redentur, żgur se jkollna l-mument anke fejn ħanaddu mill-bib tal-ħnina miftuħ hemmhekk minn Monsenar Ċisqof ħadkun laqa unika
fis-sena ta' ħnina, għamlu ħilitkom biex ma titilfuwix, ġibu l-mintridu għalija, mhux speċjali, nis li huma morda, nis li għaddej minn żimriż fil-ħajja, nis li nqatgħu mill-Knisja, nis li għandhom diffikultà fiż-żwieġ, nis li forsi tħossukom imweġġajn lilkom nixtieq eżistijej. Intom li għandkom bżonn mill-qalb il-Mulej Ġesu, din opportunità likom, ħadd mhu esklus kulħadd mis-sidan liġi. Mela kif qalilkom il-Fader, ejja għandna. Ixekkat li l-ewwel. Ejja għandna żgħat Marija, għan Ġesu għandna wkoll. L-iskrittura jekk tgħidilna Ġesu ġi f'daru u nies huma laqgħux. Forsi aħna l Ġesu l-għajnieh mija u okej m'għandniex problemi. Ma forsi fil-familji għandna xulxin jew bit-tikketta għal dik jew għall-oħra. Jekk l-iskrittura tgħidilna li min ma jħobbx il-ħuh li jara. Min ma jħobbx il-ħuh li jara? Kif jista' jħobb il-alla li hu qatt mara? Hekk il-kmandament tiegħu li min iħobb il-alla iħobb il-ħuh. Mhelek fid-dawl ta' din l-iskrittura ejjew hekk narblu ftit lil nanfusna u naraw jekk aħna f'ħutna x'ħadniex il-Ġesu u ħriġniex barra minn ħajjitna. Grazzi mill-qalb tal-li kontu magħna, nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Slim.